Sharonov żbot mit-tmiem tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa, ir-rappreżentant permanenti ta' Malta għall-Kunsill Francesca Camilleri Vettiger semmit bħala l-kisbiet politiċi ewlenin sissa ir-riżultati miksuba f'żewġ laqgħat tal-Ministri li saru f'Malta. F'Lulju il-Ministri responsabbli mit-tfal taw appoġġ unanimu għal dikjarazzjoni mfassla minn Malta biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-abbuż sesswali u l-isfruttament ta' tfal. Dan ix-xahar il-Ministri tal-Ġustizzja taw appoġġ unanimu wkoll għal dikjarazzjoni ta' impenn politiku fil-ġlieda kontra il-kriminalità organizzata waqt li 16 iffirmaw il-Valletta Protokoll bisem il-Kapitali Maltija se jibqa' assoċjat ma' protokoll li jsaħħaħ il-kooperazzjoni ġudizzjarja. Turi wkoll il-leadership ta' Malta illi tipprova tifhem il-kulħadd, tipprova tieħu into consideration il-perspettivi differenti fl-istess ħin toħroġ b'tekst bilanċjat imma fl-istess ħin b'saħħtu biżżejjed illi t-tnejn li huma irnexxielna niksbu dak is-sapport unanimu. Fi kliem l-Ambaxxatur Camilleri Vettiger, suċċess ieħor għall-Presidenza Maltija kienet iżjara f'Ġunju lill-Kunsill tal-Ewropa mill-President Ukren Volodymyr Zelensky. Dakinhar id-Deputat Prim Ministru Ian Borg bħala il-President tal-Kumitat tal-Ministri ippresida l-iffirmar ta' ftehim biex twaqqaf Tribunal Speċjali dwar ir-reat tal-aggressjoni kontra l-Ukrajna. Pari passu mal-prioritajiet tal-Presidenza Maltija li jinkludu l-ħidma favur ugwaljanza u l-inklusività, irreferit għal mument ieħor fl-10 ta' Settembru, meta għall-ewwel darba fl-istorja tal-Kunsill tal-Ewropa fil-laqgħa ta' kull ġimgħa li jkollhom l-ambaxxaturi daqskemm kien hemm ambaxxaturi irġiel kien hemm nisa. TVM News staqsa lill-Ambaxxatur Camilleri Vettiger x'tixtieq li jkun it-timbru li jibqa' tal-Presidenza Maltija. Kulħadd ikun jista' jgħid illi Malta hija verament kredibbli, illi dak li qalet li ser tagħmel bħala Presidenza għamlitu, illi trattajna lil kulħadd madwar il-mejda l-istess, konna ġusti, konna fair, konna neutrali, illi saħħaħna s-sinerġiji. Ġibdet l-attenzjoni għal fatt li l-impjegati tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin fir-rappreżentanza permanenti fi Strasburgu għandhom komuni l-età. Huwa tim ta' żgħażagħ li bih qalet qiegħed jitwassal il-messaġġ li r-riżultati ma jiddependux mill-età imma mid-determinazzjoni, il-kapaċità u l-ħidma jtit flimkien. Dwar iż-żgħażagħ ukoll l-Ambaxxatur Camilleri Vettiger tinsab ħerqana għall-aħħar laqgħa ministerjali li ser issir Malta x-xahar id-dieħel u li ser iġġib flimkien lill-Ministri responsabbli miż-żgħażagħ. Żvelat li madwar il-mejda f'dar il-Mediterran kull Ministru ser ikollu miegħu żagħżugħ jew żagħżugħa biex bil-fatti jkun hemm il-vuċi taż-żgħażagħ u jintbagħat il-messaġġ li l-fehma taż-żgħażagħ għandha tingħata widen f'kull deliberazzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa.